Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Huwa ta' ferħ kbira li nselmilkom mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Melliħa fl-imkien ma' l-Isqof Ġew, l-Isqof Awżiljarju ma' Fadeno il-Vassallo l-Vigarju Episkopali għal-Kleru u 3 saċerdoti li ġew ordnati saċerdoti propju is-Sibt li għadda. Il-tradizzjoni hija li aħna niġu hawnhekk f'dan is-santwarju nitolbu għal dawn is-saċerdoti, nitolbu l-protezzjoni ta' Sitna Marija fuqhom fuq il-ministeru tagħhom. F'mument ukoll nitolbu talba sabiħa li kien ikkompona San Ġwan Pawlu T fl-1992 propju sentejn wara li żar ukoll dan is-santwarju u li fiha il-Papa jafda lis-saċerdoti kollha fidejn il-ħarsien ta' Sitna Marija. Illum għad-devoti kollha ta' San Ġorġ hija festa kbira nsellmu wkoll f'Malta u f'Għawdex id-devoti kbir ta' dan il-qaddis martri kbir San Ġorġ. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulej għall-ħajja. Għamel li jkun jistoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, dawk li kienu xterdu minħabba il-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u s'Antiokkja. Ma kienu jxandru l-kelma lil-ħlat ħlief lil-Lut biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni. U dawn meta ġew Antiokkja dew ikellmu wkoll lill-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-Mulej Ġesu. U il-mulej kienet magħhom u kbir kien l-att ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'udnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antiokkja. Meta dan wasal u ra l-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, memmli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq l-Tarsu jfittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għallmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħilhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Flimkien faħru l-mulej intom ġnus kollha. Il-mulej benafsjon fuq l-għolijiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-għamajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek. Flimkien faħru il-mulej intom ġnus kollha. Not il-Rahab u l-Babilonja ma dawk li għarfuni. Araw in-nies tal-Filistja, Tir u Etjopja, dawn twildu hemm u għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għoli nnifsu jwettaqa f'posta. Flimkien faħru l-mulej intom ġnus kollha. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmlu fik. Flimkien faħru il-mulej intom ġnus kollha. In-nieħaġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej
u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi naħa għall-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu kemm se ddum taqlalna ruħna jekk int il-Messija ejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu, qedtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien fisem missieri jixhdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naġġ tiegħi. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom lil ħadd. Missieri li tagħhomli u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Min jaf kemm il-darba li l-Ġesu ngħidulu dak li qalulu il-Lut kemm se ddum taqlalna ruħna għax jitlobna xi ħaġa u nħossuha tassew diffiċli. Aħna nafu li Ġesu huwa l-iben ta' Alla, m'għandniex naħseb jiena problema bl-identità ta' Ġesu. Imma l-isfida li għamlilna hija li nkunu parti minn merħla tiegħu. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni. Jiena narafhom u huma jimxu warajja. Ħanibdew ningrazzjaw l-ewwel nett lil Alla tal-inizjattiva li jieħu. Huwa hu li sejħilna biex inkunu parti mill-merħla tiegħu meta isemmalna leħnu. L-inizjattiva hija tiegħu. Jiena nisma' il-leħen ta' Alla għaliex hu jitkellem u għalhekk nista' nisma' il-leħen tiegħu. Jiena liberu nisma' u liberu ma nobdix. Imma li nisma' leħnu hija di xi ħaġa li qed jagħtini hu. Hu jarafna ir-risposta tal-mulej għall-iżgħar ħjiel ta' rieda tajba tagħna hija l-imħabba tiegħu li jidħol f'komunjoni magħna u jistedinna nkunu f'komunjoni miegħu. Imma jitlobna li nimxu warajh. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni, jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Huma ma jintilfu qatt min idejja ma jaħtafhomli ħadd. Eżis saċerdoti, aħna u nissejħu li nkunu rajja ejjew ma ninsewx li aħna wkoll parti mill-merħla. Intom illum bl-ordinazzjoni saċerdotali rajja, imma tibqgħu parti mill-merħla. Nispera ma tkunux bdabat imma almenu parti mill-merħla. Ħanajdu nkunu naċ jew ħrief għalkemm għaqlin. U dina importanti li nibqgħu niftakruha. Għax jekk aħna rajja ninsew li aħna parti mill-merħla ta' Ġesu li nisimgħu leħnu, li nħalluh jarafna, jaħalluh iħobbna, li aħna nimxu warajh, li aħna tiegħu, li l-ħajja ta' dejjem ġejja minnu mhux minna, jom il-glorja firħa tagħna. U aħna jkollna ċertezza li mhux se jħallina nintilfu. Mhux se jħalli l-ħadd jaħtafna
minn taħt idejh. Dik it-talba li aħna s-saċerdoti ngħidu qabel it-qarbin, la tħallinix ninfiret minnek. Jiena u sejjaħli l-inkurraj għatin il-grazzja nibqa parti minn merħla tiegħek. Li tmantnini, li tuħsiebi, li tindukrani. Ejjew nitolbu din il-grazzja bl-interċessjoni ta' Marija, li fil-liturġija b'mod poetiku tissejjaħ ukoll dik il-ħarufa safja li nislet lil ħaruf bla teba. Kemm hu titlu sabiħ tal-Verġni Marija, dik il-ħarufa safja, immakolata, li nislet lil ħaruf bla teba li neħħi d-nubiet tad-dinja. U niftakru wkoll li il-kelma li tiddistingwina hija dejjem f'relazzjoni ma' Ġesu. F'Antjokja il-familja ta' Ġesu bdew jissejħu Kristjani, dawk li huma ta' Kristu. Aħna l-Maltin rari nsejħu lil nfusna Kristjani, għax aħna l-isem li nagħtu lil nfusna ġej minn Nazaret, in-Nażarin, l-insara. Aħna parti mill-identità propju tar-raħal mitluf, infamanti li minnu ġie. Għaliex hu ma sejjaħx Kristu fuq is-salib, imma sejjaħ in-Nażarenu fuq is-salib. Fatti fl-Orjent biex tinsulta xatt Kristjan tgħidlu li inti Nażri, Nisrani. Aħna l-Maltin dak li fl-Orjent huwa insult għamilnieh titlu ta' glorja. Ta' min nirriflettu fuqha dil ħaġa aħna li ma nsejħux li nfusna fid-tradizzjoni tagħna Kristjani bħalma ġara l-ewwel darba f'Antjokja, fit-Turkija, imma propju ta' Nazaret, in-Nażrin, l-insara. Ejjew f'dan il-mument jiena nixtieq kull min qed jismana l-poplu kollu tagħna nitolbu u nafdaw lis-saċerdoti ġodda tagħna f'idejn il-ħarsien ta' Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jaqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna mulej li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar nixandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel.
waqt li ntelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna. Saranina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismujtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam taqal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr taqal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ laqgħu minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha b'mod speċjali dawn is-saċerdoti ġodda li int għażilt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San George Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infej. nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għallena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u
u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fuq il-pjattaformi digitali ix-xandira tkompli bir-Rożarju li se nitolbu ma' s-saċerdoti l-ġodda u fit-tmiem ir-Rożarju aħna s-saċerdoti nġeddu l-affidament tagħna npoġġu lilna nfusna taħt il-protezzjoni tal-Madonna. Nitolbu ħafna għal dawn is-saċerdoti ġodda u nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet. Il-paċi magħkom. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa fejn illum flimkien mal-Arċisqof ikkonċelebraw ukoll it-tliet saċerdoti ġodda, Dun Malcolm John, Dun Karl Andrew u Patri Rob. Mulej, il-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Nitolbuk biex tkompli ssejjaħ aktar żgħażagħ għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u biex bi kliemna u bemilna inkunu xhieda awtentika tal-imħabba nisranija li tant żgħażagħ huma qaċċana għaliha. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju għal vokazzjonijiet u għas-saċerdoti kollha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li trid kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkoronaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li trid kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema jgħda fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jgħda fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek nitnidu aħna nikku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina waredana turufnament il-Ġesu frottimbirek tal-ġuftijek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fis-slim. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, u xebba, it-tama, l-iżjed safja, l-iżjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' dek, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewkba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-migranti, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mlista minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja, itlob għalina qaddisom Malla, nitolbu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Amen. Issa ħna s-saċerdoti u l-isfijiet se nitolbu t-talba li tana San Ġwan Pawlu T fl-1992 u li bija nafdaw l-nfusna mill-ġdid l-protezzjoni ta' Sitna Marija. Nitolbu fl-imkien aħna s-saċerdoti. O Marija, Ġesu Kristu, is-saċerdoti, il-qada it-titlu li qegħdin natuk
biex niċċelebraw il-maternità tiegħek u nikkontemplaw miegħek is-saċerdozju ta' ibnek u ta' wliedek Qaddisa Omm Alla. Om Kristu, lill-Messija saċerdot tal-ġul-ġisem ta' bniedem, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, għas-salvazzjoni tal-foqra u ta' dawk qalbhom sobina. Ħares f'qalbek u fil-Knisja lis-saċerdoti Om il-Feddej. Om il-Fidi, int wassalt fit-tempju lil bini l-bniedem u hekk seħħu l-wedijiet magħmulin lil missirijietna. Għati lil missier għal glorja tiegħu is-saċerdoti ta' ibnek u arka tal-patt il-ġdid. Om il-Knisja, fost id-dixxipli fiċ-ċenaklu tlab l-Ispirtu għal poplu ġdid u r-rajja tiegħu. Aqla u l-ordni tal-Presbiteri, il-milja tad-doni u sultana tal-Apostli. Om Ġesu Kristu, kont miegħu fil-bidu ta' ħajtu u tal-missjoni tiegħu. Fittixt li mgħallem fost il-folla, waqaft miegħu merfuħ il-fuq mill-art, huwa u jtemm is-sagrifiċċju waħdini u għal dejjem u kellek ħdejk lil Ġwanni ibnek. Ilqa mill-bidu li msejħin, ħarishom huma u jikbru, kun ma' wliedek tul il-ħajja u l-ministeru tagħhom, Om is-saċerdoti. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek tristu trawwem bħala raġel adult. Om Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missierna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, San Ignazio ta' Loyola, San George Martri, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
istiju. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġi u l-qaddissin kollha tiegħu.